L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mediċina fis-Saħħa Pubblika ħarġet tikkundanna bissieħ ir-rekkit ta' liċenzji tas-sewqan wara li fl-aħħar jiem sar magħruf kif dawn il-liċenzji li nataw bħala pjaċir qed iwasslu għal riskju kbir għan-nies fit-toroq tagħna. Dawn il-professjonisti fis-stqarrija spjegaw li dan l-iskandlu qed iwassal biex il-pubbliku ma jibqax jafda l-awtoritajiet ta' pajjiżna minħabba nuqqas ta' standards fit-toroq tagħna. L-assoċjazzjoni qalet li l-istat li nsabu fih qed jaffettwa lil kull individwu b'mod mentali u fiżiku b'riżultat li fl-2022 rajna numru rekord ta' fatalitajiet fit-toroq Malti. Huma fakru li sewqan tajjeb jiġi ttestjat waqt l-eżamijiet li jsiru għas-sewwieqa u la darba dan il-pass ġie maqbus għaliex persuni kellmu lil diversi individwi fil-gvern għal pjaċiri dan ifisser li hawn sewwieqa fit-toroq Malti li mhux neċessarjament huma kwalifikati biex isuqu. Kif id-daw ta' dan kollu l-assoċjazzjoni talbet biex issir evalwazzjoni tal-liċenzji li nataw f'dan il-proċess. Iżda minflok il-gvern qed jagħżel li jipprova jnessi dan ir-rekkit qisu xejn mhu xejn għad-detriment tal-Maltin u l-Awċin kollha. Din it-talba ma saritx biss mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mediċina fis-Saħħa Pubblika, iżda anke fost oħrajn mill-organizzazzjoni Doctors for Road Safety li appellaw lill-Gvern biex minnu fih jieħu lura liċenzji li nħarġu f'dan ir-rekkit sakemm mill-ġdid ipoġġu għan test tal-karozza.